Ftit inqas minn xarejn wara li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-ikbar telfa umiljanti fl-istorja tal-politika f'pajjiżna, is-sibt filgħodu ingħata bidu għal votazzjoni sabiex jinħatar kap tal-Partit Nazzjonalista. Elezzjoni li għalkemm ħadu sehem fiha 4 kandidati mill-bidu tal-kampanja kienet ċara li l-ġlieda kienet ħatkun bejn Simon Busuttil u Mario De Marco. Kollox indika li l-magna tal-Partit Nazzjonalista baqgħet taħdem għal Simon Busuttil, tant li sal-aħħar sigħat tal-kampanja Busuttil baqa' jagħmel użu mid-dar ċentrali, b'kuntrast ma' Mario De Marco li jagħmel l-attivitajiet tiegħu f'postijiet privati. Matul il-kampanja l-4 kandidati saħħu li t-tellieqa qed issir bejn il-ħbieb, dikjarazzjoni li tikkontrasta ferm il-kontroversji li nħolqu bejn il-kandidati infushom tul il-kampanja. Is-sibt fl-10 ta' filgħodu nfetħet l-elezzjoni biex jinħatar kap tal-Partit Nazzjonalista, elezzjoni li fiha huma eleġibbli li jivvutaw madwar 900 kunsillier. Għal-ħabta ta' 11 stefaw il-vot tagħhom l-ex Prim Ministru Laurence Gonzi flimkien mal-kandidati Simon Busuttil, Mario De Marco u Francis Zammid Dimek, fil-waqt li Rej Buġejja ma setax jitfa' l-vot tiegħu minħabba li mhuwiex kunsillier fil-Partit Nazzjonalista. Flimkien mal-kandidati nazzjonalisti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier u l-President tal-Kunsill Ġenerali Paula Mifsud Bonici. Min-naħa l-oħra l-Kunsilliera Nazzjonalisti f'Għawdex ivvutaw fl-Uffiċċju Nazzjonalista fir-Raba ta' Għawdex. Il-votazzjoni mistennija ddum sad-9 tal-lejla biex imbagħad ftit tal-ħin wara ikun magħruf ir-riżultat. F'każ li l-ebda kandidat ma jġib 2/3 tal-voti, terġa' ssir elezzjoni bejn iż-żewġ kandidati li jkunu ġabu l-iktar voti. Għaldaqstant hemm possibilità kbira li l-elezzjoni tal-lum ma tkunx waħda konklusiva. Sa dan it-tant meta jsir magħruf il-kap tal-Partit Nazzjonalista issir l-elezzjoni għal ħatra ta' viċi kap.